98 sena ilu il-poplu Malti ċarċar demmhom għall-inġustizzji li kienet isofri taħt l-Ingliżi. Dan fl-avveniment tas-Sette Giugnio. Ftit wara l-ewwel gwerra dinjija, l-Ingliżi bdew ikeċċu lin-nies mill-post tax-xogħol, għadd ta' sensi ma naqas u l-għoli tal-ħajja wkoll. Sitwazzjoni li wrid biċ-ċar kemm fil-waqt li l-klassi għolja kienet qed tgawdi il-kumplament tal-poplu kien fl-għaks. Nhar is-7 ta' Ġunju 1919 kellha tiltaqa' l-Assembleja Nazzjonali biex titfassal il-Kostituzzjoni u jgħadduha lill-Gvern Ingliż. Kien f'dan il-mument li fil-Belt Valletta nġabbret il-folla biex turi l-appoġġ tagħha. Il-folla tilfet il-kontroll meta f'ċertu ħwienet kien hemm tperper il-bandiera Ingliża. Kien hawnhekk illi l-folla daħlet fil-ħwienet, fil-biblioteka, fl-istamperija tal-gazzetta The Daily Malta Chronicle u attakkat l-imħażen tal-qamħ li dak iż-żmien il-prezz tiegħu kienet jola. Il-Pulizija Maltija ma setgħetx tikkontrolla l-irvellijiet tal-Maltin. Kien hawnhekk li ssejħet il-Pulizija Ingliża li fetħet in-nar fuq il-folla. Wensu Dajer, Giuseppe Bajjada, Manuel Attart u Carmelo Abela kienu l-vittmi tal-irvellijiet tas-Sette Giugnio. Irvellijiet ta' sinifikant kbir li wera li l-Maltin riedu vuċi aħjar u rispett minn min kienet jaħkimhom u rispett lejn pajjiżhom. Messaġġ li ma waqax fuq widnejn torox għaliex ftit wara l-Gvern Ingliż tal il-Malta l-Kostituzzjoni tal-1921. Kostituzzjoni magħrufa bħala ta' self-government jew gvern responsabbli. L-ewwel kostituzzjoni li tat leħen lil Maltin fid-deċiżjonijiet li jittieħdu għal pajjiżna. Għall-ewwel darba pajjiżna kellu Prim Ministru. Anki jekk il-Kostituzzjoni kienet irtirata ftit wara id-demm tal-erba' Maltin fisser ix-xewqa li pajjiżna jieħu rridni fidejh u jibqa' jiddetermina hu id-destin tiegħu.